Jiena persuna emozjonali ħafna. Daqskemm tarawni nidħak, nibkej u għandi il-problemi tiegħi. Hekk qedlu, ma didi jien dejjem ħanibqa' nħibbek. U dak il-ħin kien il-moment li waqef li persuna tistrieħ Malta għawdix m'hemmx għajnuna biżżejjed f'dan il-qasam u ara kemm ngħidu biex insalvaw il-ħajjat. Il-ħajjat issalvuhom jekk x'in għandu bżonn u x'inhet jgħajja tal-għajnuna ittielu. Ġifieri d-dedi għandu ħafna sabuħ tiegħu fuq dok qed naħdmu u l-mami għandha ħafna sabuħ tagħha u qed naħdmu fuq is-sabuħ tagħha imma ma nistgħux ninsew li aħna kinna tfal u fil-karnival kinna naħarbu u kiel ir-realtà. U dawk il-kuluri impressjonawni li ġew jien. Parti minnek. Jien niftakarni naqbad ġebla bidi u nipprova fis-sens qatt ma wasol ta' affarijiet imma hekk jisni rid nigri fil-ġismi, rid nagħmel xi ħaġa. Jocelyn Camilleri, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.